U Darirari huwa l-isem tal-ewwel produzzjoni ta' ċirklu kontemporanju Malti li se tittella l-ġimgħa d-dieħla wkoll bħala parti mill-Malta Arts Festival. Fost l-artisti li se jieħdu sem hemm Slava Popov, akrobata li ħadem mal-famuż Cirque du Soleil fil-produzzjoni l-Anuba u Dralion. Darirari miktub u dirett minn Chris Dingley bi produzzjoni ta' Xombu Ħaġar qed jittella minn Ċirku Malta, l-ewwel kumpanija ta' ċirklu kontemporanju lokali imwaqfa mill-istess Dingley u Buħaġar. Il-produzzjoni qed tittella bis-sem ta' artisti lokali u barranin, b'dawk internazzjonali jkunu professjonisti li ħadu sem f'ċirkli magħrufin madwar id-dinja. L-ispettaklu li ma jinkludix annimali huwa mibni fuq temi Maltin bħal festa, it-teatrin, il-karnival u oħrajn, minsuġa ma' atti li ċirklu kontemporanju u magħrufa lihom. Min barra l-atti ta' ċirklu nfushom hemm ukoll l-użu ta' projezzjonijiet viżivi, ilma u mużika miktuba apposta. Skont Dingley, Darirari kien ispirat mill-ħajja Maltija u jagħti ritratt tal-istil tal-ħajja Maltija. Darirari se jittella fid-9, il-11 u 12 ta' Lulju fl-Anfiteatru fil-Park Nazzjonali f'Taqali.